Din eżisti hija l-konverżjoni interna li għandna bżonn, tagħna li aħna nsara, li hemm bżonn nitbidlu. Għax xi kuntant aħna l-insara sirna bħal pagani. Xi kuntant sirna ma nintarfux. L-imġiba tagħna l-insara u l-imġiba ta' min ma jemminx qed issir l-istess. U allura jekk aħna li aħna suppost il-melħ tal-art u d-dawl tad-dinja qed insiru dlam u melħ maqtuħ, x'nippretendu lid-dinja li tkun? Nixtieq nenfasizza l-bżonn tal-konverżjoni fil-Knisja eżisti. Għaliex il-Knisja hija l-mezz li Kristu għażel biex ikun jista' jasal għand id-dinja. U jekk aħna ma nibqa' nkunux Knisja li aħna melħ u dawl, allura fid-dinja dlam se jkun hemm. Jekk minn suppostu dawl isir dlam, allura se jkun hemm fid-dlam. Jkun hemm dlam ċappa. U aħna nkunu responsabbli ta' din is-sitwazzjoni. Mod speċjali fil-qalba tal-Knisja l-komunità l-istranija, is-saċerdoti u r-rajja ma' quddiem l-isfiq tagħhom li huma qabel kulħadd imsejħin li jkunu id-dawl u l-melħ. Anka fl-imġiba, il-mod kif inġibu ruħna. Il-laqgħa ma' Ġesu eżistiet titwassalna anka mhux biss għall-bidla tal-mod kif aħna ngħixu, imma qabel anzi hija l-bidla tal-mentalità. Hija l-bidla tal-mentalità, l-konverżjoni, l-kelma metanoia griega, metanus, moħħ ġdid. Eżistej, din hija xi ħaġa li aħna indumu inġebdu wisq fil-ħajja tagħna biex nibdlu il-mentalità tagħna. Il-mod kif jiena naħseb, il-mod kif jiena raġuna, il-mod kif jiena nħares lejn id-dinja. San Pawli jgħidilna biex nilbsu l-Kristu. Biex nilbsu lill-Kristu. Naħsbuha kif kien jaħsibha Kristu Ġesu. U dina wkoll iridu nistaqsu fil-Knisja aħna bħala nsara Kattoliċi. Qegħdin naħsbuha kif kien jaħsibha Kristu Ġesu. Qegħdin naħsbuha kif taħsibha l-Knisja fit-tagħlim uffiċjali tagħha. Għax din ukoll hija konverżjoni li jeħtieġ nagħdu minnha lura. Għax illum insibu nsara li jmorru Knisja u jaqblu mad-divorzju. Insara li jmorru Knisja u jaqblu mal-abort. Insara li jmorru Knisja mbagħad jibgħatu taxxa. Insara li jmorru l-Knisja u jaqblu ma' liġijiet li ma jkunux jaqblu verament mal-Vanġelu. Jaħsbuha u jgħidulek għax il-Knisja għadha di ma rfitix, għax il-Knisja di mista tibdilha, għax iż-żminijiet tbidlu m'għadhomx l-istess. Le eżisti. Il-verità hija waħda anke kif tbiddel iż-żmien, il-verità tibqa' l-istess. Il-verità ma timxix mal-moda. U l-mod kif aħna nħarsu rrid noqogħdu attenti. Għaliex jekk il-mod kif aħna nirraġunaw mhux ħireġ u ispirat mill-Vanġelu, allura eżisti, allura il-konverżjoni tagħna vera weħlet fil-Knisja. Fil-Knisja rid tkollna bidla interna li bħala poplu tagħna verament nożżu il-kelma li tagħna l-mulej u nibdew naħsbu kif kien jaħsibha Ġesu. Anka jekk naħsbuha kif jaħsibha Ġesu, ifisser li fi żminijietna se jkun hemm min se jgħaddina mill-martirju. Mhux necessarjament għax joqtluna għax ngħixu f'demokrazija, imma xi jeżiljawna għax ituk fil-ġemp għax waqgħu kaċċajt, għax ħabek ma jinkludux fuq il-post tax-xogħol, għax promotion ħaqek għax inti ma taqbilx mal-inġustizzi ma jtuwilekx. Hemm prezz li rridu nħallsu għax nibdew naħsbuha differenti eżistijej. Imma hemmhekk naraw il-konverżjoni tagħna fejn waslet li mhijiex faċli. Għandna bżonn din l-esperjenza ta' Ġesu illi tqawwina. U allura l-konverżjoni tkun xi ħaġa esperjenza interna, l-konverżjoni anke tal-qalb, il-mod kif inti tħoss, il-mod kif inti ddeċidi x'id-deċiżjoni tagħna fil-Skrittura noħduhom f'qalb il-bniedem, qalb il-bniedem hija l-post fejn jieħu l-ikbar deċiżjonijiet. Imma dik il-qalb tiegħek, dik il-qalb li faċilment hija ankrata fil-ħmiġ ta' dnub li l-mulej tisaffiha. Arbinni u Alla warafni, flini u kun f'sibijieti. Kil-mulej li jaf il-ġewwini tiegħek x'hemm f'qalbek. Kif tista' int nisrani tersaq lejn il-Knisja li qalbin u għandek il-ħdura fil-qalb tiegħek, għandek il-mibeda fil-qalb tiegħek, għandek l-odju fil-qalb tiegħek. Il-qalb tiegħek jisupperva m'hemmx l-umiltà tal-qalb. Mhux dik il-qalb laqal Kristu ejja għandi intom li tinsabu mħabtin u mtaqlin jiena nserraħkom. Mhix il-qalb mistriħa f'Alla, mhix il-qalb meta Ġesu qalilna xbħulili għax inta qalb kelma umli. M'hemmx dik il-qalb li għandha l-ħlewwa, li għandha l-umiltà tal-mulej Ġesu. U daqt ngħid għalina eżistej.
insara fil-Knisja, għandna bżonn konverżjoni mill-qiegħ ta' qalbna fil-Knisja. Kemm verament hemm il-ħlewwa ta' Alla fina l-insara, anka bejnietna. Il-mod kif inġibu ruħna f'kunsilli parrokjali, kif nitkellmu fuq xulxin, kif inġibu ruħna fil-Knisja, il-bidla interna eżisti li għandna bżonn fil-qlub tagħna. U allura iva, għandna bżonn inħallu l-mulej jiltaqa' magħna u niltaqgħu miegħu ħalli jibdilna interiorment. U dil-laqgħa tagħna mal-mulej eżisti, dil-laqgħa tagħna ma' Ġesu li allura dan ir-randan li ġej fuqna li qed nissuġġerixxi u nipproponi għalina l-kol bħala komunità nisranija illi qabel ma mmorru lejn il-prattika ta' barra li forsi l-iktar tolqotna hija sagrifiċċji matul ir-randan, irridu mmorru għall-esperjenza ta' ġewwa li nħallu l-mulej fil-verità jiltaqa' magħna u aħna niltaqgħu miegħu. Għaliex jekk mhux minn ġewwa nitbidlu imma nagħmlu affarijiet minn barra, ir-randan se jgħaddi u se jħallina kif sabna. Forsi nagħmlu xi ħaġa tajba, xi għemil tajjeb l-emmulaw, ma mhux biżejjed. Maħniex nitkellmu minn hekk, qed nitkellmu mill-bidla interjuri tal-qalb tal-bniedem. U kif nistgħu eżisti maħbub minn tiegħi hekk niddisponu lil nfusna biex niltaqgħu ma' Ġesu, għax il-laqgħa miegħu hija dejjem l-inizjattiva tiegħu kif in fil-Vanġelu, kif anke jagħmel Ġesu ma' San Pawl. Aħna nistgħu niddisponu lil nfusna l-ewwel qabel kollox billi nisimgħu l-kelma ta' Alla. Matul ir-randan se nisimgħu ħafna eżerċizzi fil-parroċċi fuq il-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali. Però ma nserħux rasna x'nisimgħu l-eżerċizzi eżistiji. Irridu noqogħdu attenti kif nisimgħu l-eżerċizzi u li aħna niftħu qalbna u moħħna beraħ mhux biex naraw se nitalmu ġdid. L-eżerċizzi matul ir-randan m'għandhomx iservu isna qegħdin nagħmlu xi klassijiet ta' tagħlim biex aħna nitalmu, nagħmlu xi update, nagħmlu xi revision ta' reliġjon u l-fidi tagħna. Le. Aħna rridu nissimgħu il-Ġesu jkellimna għax il-kelma tiegħu għandha l-qawwa li tibdel il-qalb tagħna. Immorru għal-eżerċizzi mhux biex nitalmu ma biex nikkonvertu. U din li tkun dak li d-dispożizzjoni tal-qalb tagħna. Immorru għal-eżerċizzi mhux biex nitalmu imma biex nikkonvertu. Il-qawwa tal-kelma li se nisimgħu tibdilna. Allora l-kelma hija ppritkata fil-Knisja u iktar importanti hija l-kelma tagħna fil-Bibbja fl-Iskrittura. Jew nieħdu mpenn eżisti li nfittxu li nisimgħu din il-kelma b'attenzjoni kbira. Ma noħduwix for granted intu għal-qima rispett kollu li dil-kelma jistħu ilha eżisti fi żminijietna. Il-kelma tal-Alla kif jgħidilna San Pawl hija ħajja u qawwija u taqta' aktar minn xabla b'żewġ tixfar. Il-kelma tal-Alla li għandha l-qawwa li taqta' l-qalb tiegħek u taqta' mill-qalb tiegħek dak kollu li mhux ġej minn Kristu. Hija din il-kelma li ssir esperjenza, il-kelma li tibni komunità, il-kelma li tibni lilek minn ġdid, il-kelma li wara li inti tkissirt fil-ħajja tiegħek ittik il-qawwa illi terġa' tinbena. Hija din il-kelma illi inti tisma' u tlaqqek mal-mulej. It-tieni mezz li aħna għandna eżisti bħala Knisja hija l-Ewkaristija mqazza. Ejjew nfittxu li jkollna ħin fi żmien li ġej ta' randan. Li nfittxu ħin fit-tul ta' adorazzjoni. Li nħallu l-mulej verament jiltaqa' magħna u niltaqa' miegħu. Nagħmlu ħilietna eżistiji. Għandna tant barka f'pajjiżna li għandna tant kappelli tas-sagrament f'ħafna parroċċi. Ejjew nużawhom, immorru l-mulej qed jistennina ta' kuljum. U anke l-quddies ta' kuljum bib. Li aħna nirċievu lil Ġesu ġewwa fina. M'hemmx laqgħa ikbar minn hekk. Kristu nnifsu. Kemm tqarbin nagħmlu, għaliex ma nitbidlux? Għaliex għandna l-qalb jibsa, maħniex niddisponu l-nafusna fil-fidi fil-verità. Għalhekk inħallu l-laqgħa tagħna anke ma' Ġesu pera il-kelma l-Ewkaristija. It-tielet ħaġa li aħna għandna eżisti biex niltaqgħu l-mulej għall-komunità. Ġesu qalilna fejn 2 jew 3 miġbura f'ismi jiena nkun fosthom. Il-komunità tal-Knisja mhijiex xi kombinazzjoni soċjoloġika ta' 4 min nies li jiddeċidu li għax jemmnu fi Kristu jagħmluha ma' xulxin. Le, mhijiex hekk eżisti. Mhijiex xi klabb ta' nies li għandhom l-istess interess. Mhijiex hekk il-Knisja. Il-komunità hija l-post ta' Alla. Ġesu qal fejn 2 jew 3 miġbura f'ismi jiena nkun fosthom.
Da sens ta' komunità huwa nieqes ħafna fil-Knisja tagħna f'Malta f'Għawdex. Is-sens li verament il-komunità hija l-post fejn aħna niltaqgħu Alla flimkien u niltaqgħu ma' xulxin għaliex aħna maħluqin fi ġbija ta' Alla. Li aħna fl-Andraj ma mmorrux il-qudies għax aħna komunità, immorru l-qudies għax xina jaqbil li mmur dak il-ħin. U inti jaqbillek li tmur dak il-ħin u kombinazzjoni insertajna fl-istess ħin. U nitilqu minn hemm imma m'hemm l-ebda rapport relazzjoni bejnietna li jibnina flimkien bħala nsara.